Mela, għal darbohra rokna Bla Kantunieri, għanna issa diskussjoni fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fuq ir-riżultati u aħna nhar is-sibt konna qed insegwu x'inhu jiġri. U fost l-ilmenti li daħlunna ċemplunna nies li marru iżuru l-raba tagħhom fl-isptarijiet fl-iktar fl-isptar Xarabank Grek u ma ħallewhomx jidħlu illa għaliex kienet għaddejja l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Wieħed minnhom kien Marzu li spiss li kun nartaħat fuq ħattalik u aħna morna niltaqgħu miegħu. Ġara Marja. Jiena ġejt biex nara l-familjari tiegħi li qegħdin rikoverati hawnhekk fl-isptar Xarabank Grek u għalunna li mis-7 ta' filgħodu sa' 7 ta' filgħaxija ma nistgħux nidħlu narawhom imħabba l-votazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Ma nistax nifhem għalfejn il-pazjenti qegħdin waħedhom ġurnata sħiħa u aħna l-familjari ma nistgħux nidħlu naraw il-leżiż tagħna għas sempliċi raġuni għax hemm l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Komplejna nistaqsu, tlabna informazzjoni u risposta waslet inna minn Dr. Natasha Azzoppardi Muscat li għaltinna li dakinhar l-isptar Xarabank Grek fej s-soddu kollu ħinijiet għal dakinhar fetħu biss għal viżitaturi wara l-ħin tas-seba' il-ħin li spiċċat il-votazzjoni. Dan minħabba li l-istaff ikun impenjat ħafna biex iġorru l-pazjenti biex imorru jivvutaw l-hawn u l-hemm. Ovvjament anke fi żmien l-elezzjoni ġenerali anke l-isptar Mater Dei kienu waslunna ilmenti li ma setgħux jidħlu jaraw il-pazjenti. Aħna din assolutament ma naqblux magħha għaliex għandhom ikunu penalizzati il-pazjenti milli jaraw il-qribat tagħhom minħabba li hemm elezzjoni din ma nifhmuhiex. Ukoll persuni li kienu li qegħdin fil-residenza tal-anzjani ta' San Vincenz ukoll jekk ikun hemm elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ġenerali tkun xi tkun ma jħalluhomx jaraw il-qraba tagħhom, ġifieri ma jkunx miftuħ għal-viżitaturi l-isptar San Vincenz. U kelmetna persuna li għandha l-papa tagħha qiegħed rikoverat f'dan l-isptar minħabba il-kundizzjoni tad-dimensja. Ovvjament dakinhar ma setax tkun ħdieħ ma setax tmur taraħ, però mbagħad wara saretta filli il-papa tagħha minkejja li għandu id-dimensja xorta ttieħed jivvota. Hija ċemplitilna biex taqsam din l-esperjenza magħna. Bħalissa fejn jinsab rikoverat il-papa? U qiegħed fir-residenza ta' San Vincenz u nixtieq nirringrazzja ħafna lill-staff kollu għall-imħabba u d-dedikazzjoni li għandhom lejh u lejn il-pazjenti kollha. Il-kundizzjoni tad-dimensja li għandu l-papa. Kif qiegħed illum? La jaraf lilu nnifsu, la jafu minnu, la jaf li jiena t-tifla tiegħu. Aħseb wara kemm jaf x'inhu għaddej fil-pajjiż? No, lanqas idea. Inti għandek xi prokura biex tieħu l-affarijiet tiegħu? Iva, għandi prokura ġenerali. Li tfisser? Jiena namministralu kollox, kull m'għandu x'jaqsam mal-papa tiegħi id-deċiżjonijiet noħodhom jiena. Imma x'ġara nhar l-elezzjoni nhar is-sibt li għadda? Bażikament bħalma jiġri kull meta jkun hemm elezzjoni San Vincenz ikun magħluq, l-familjari ma jistgħux jidħlu. Għaddili ħsieb minn rasi li jista' jkun li ħaduh jivvota u saqsejt u konfermawli illi ħarġuh biex jivvota. X'qalulek illi ġara? Jiena qaluli illi il-missieri saqsewh jekk irid jivvota u r-risposta tiegħu kienet iva. Jiena lija din ma nistax nifhem kif ġrat għaliex missieri ilu ma jgħidli kelma xhur. U mhux lili biss, jiena nkun hemm kuljum, imma jiena jkolli feedback kontinwu mill-istaff. Imma ngħidu li ġrat. X'inhu l-oġġezzjoni tiegħek? L-oġġezzjoni tiegħi li missieri ma jafx għal xiex qal iva, m'għandux idea għal xiex qal iva. U x'kellhom jagħmlu allura? Ma kellhomx isaqsuh in the first place. I mean dana m'għandux idea x'inhu jiġri, kif taqbad u tieħdu jivvota meta da m'għandux idea x'inhu jagħmel. Għalija tegradah bniedem hekk.